ħaddiema staġjonali mobbli. Se tiċċaqlaq temporanjament f'pajjiż ieħor għax-xogħol f'lukanda, ristorant jew settur tal-catering fl-aktar staġun impenjattiv tas-sena? Jekk iva, allura inti ħaddiem staġjonali mobbli. Bħala ħaddiem staġjonali mobbli għandek id-dritt għal diversi fatturi importanti, inklużi li tirċievi kuntratt legali u informazzjoni bil-miktub dwar it-tul eżatt tal-impjieg u l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Jeħtieġ li jkollok ukoll informazzjoni dwar it-tul ta' kwalunkwe lif annwali mħallas, il-livell ta' remunerazzjoni u r-rati tas-sara, il-liġijiet applikabbli fil-pajjiż li se taħdem fih u fis-settur u ħafna aktar. Jekk l-impjegatur huwa responsabbli biex jirranġa l-akkomodazzjoni tiegħek, għandu jinformak ukoll dwar l-ispejjeż relatati, min iħallas għal xiex u kif l-ispejjeż huma mistennija li jiġu mitħallsa. Bħala ħaddiem, għandek ukoll tikseb informazzjoni dwar it-tul u l-frekwenza tal-waqfiet ta' mistrieħ, kif ukoll ir-regolamenti tas-saħħa u s-sigurtà fis-seħħ. Biex jiġi żgurat ambjent tax-xogħol sigur, tirċievi taħriġ dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. L-impjegatur jeħtieġ li jinfurmak dwar il-miżuri protettivi għan-nisa tqal, dawk li weldu reċentament u għaż-żgħażagħ. Għandu jipprovdi wkoll informazzjoni dwar id-dispożizzjonijiet biex jiġu żgurati in-non-diskriminazzjoni u trattament ugwali bejn l-irġiel u n-nisa. Jekk ikun hemm ftehim kollettiv fil-pajjiż fejn taħdem, għandek bżonn tikseb informazzjoni dwar dawk rilevanti għall-impjieg tiegħek. Meta jintemm l-impjieg, għandek id-dritt li tirċievi dokumenti relatati mal-impjieg bħal ċertifikat tax-xogħol. Għandek ukoll id-dritt biex tirċievi l-ħlas finali, inkluż kumpens għal jiem ta' lif mhux użati. Bħala ħaddiem, għandek tinforma ruħek dwar id-drittijiet ta' wara l-impjieg u l-obbligi bħal benefiċċji tal-qatt. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit web tal-ELA